Għall-istaff tas servizz tal-ambulanza m'hemmx sajf u xitwa, lejl jew nar u kull sejħa li ssirlhom fuq in-numru 112 tittieħed b'serjetà kbira għax tista' tfisser ħajja jew mewt ta' persuna. U stmat li sal-aħħar tas-sena jkunu saru aktar minn 42,000 sejħa għall-ambulanza. ċifri li kiseb One News juru li ta' kuljum is-servizz tal-ambulanza fl-Isptar Mater Dei jirċievi aktar minn 100 sejħa kuljum. 50% ta' dawn is-sejħiet ikunu każijiet urġenti, iżda li mhux ta' periklu għall-ħajja. 45% ikunu każijiet li jitolbu għajnuna urġenti filwaqt li l-5% l-oħra jkunu każijiet urġenti li jkun hemm ħajja f'periklu. Il-calls jiddependi skont x'call tidħol skont x'emerġenza tkun. Le mhux kollha jkunu każijiet ta' emerġenza, biss aħna xorta nittrattawhom skont il-każ kif jidħol. L-iktar ħaġa importanti meta xi ħadd iċempel fuq il-112 li jisma' dak li nkunu qed insaqsu aħna. L-infermier Quentin Katkuti ilu jaħdem f'dan id-dipartiment għal 15-il sena. Tulhom iltaqa' ma' bosta esperjenzi li nmarkawlu ħajtu. Iltaqa' ma' nies li kienu f'xifer il-mewt iżda wkoll mumenti ta' sodisfazzjon. Jispjegalna li l-urġenza tal-każ tiġi determinata mill-infermier li jwieġeb it-telefonata fl-emerġenza. Għalli għalhekk huwa importanti li l-pubbliku jisma' sew dak li jgħid l-infermier u jwieġeb il-mistoqsijiet kollha. Ir-raġuni hija li aħna normalment mhux ġast nieħdu l-indirizz u nibagħtu l-ambulanza. L-hawnhekk hemm kategoriji differenti ta' ambulanzi, hemm dawk li huma iktar urġenti mill-oħrajn. L-iktar ħaġa li nafsu fuq huwa li ituna l-informazzjoni ta' dak li nkunu tinsaqsihom, pereżempju jien naf jkun hemm xi ħadd iċempel buġieħ f'sidru. Insaqsu jekk dak il jkun għadu x'muġuħ, jew inkella xi bagħati b'xi kondizzjonijiet ta' saħħa. L-istess ukoll meta jkun hemm xi inċidenti. Importanti ħafna li ituna informazzjoni li nkunu tinsaqsu. Għax dikka tagħmel differenza anke ir-rispons tagħna xi jkun. Fil-fatt meta d-Dipartiment tal-Emerġenza tidħol informazzjoni li jkun hemm inċident serju jintbagħat ukoll tabib speċjalizzat. F'inċidenti li jinvolvu aktar minn persuna jintbagħtu wkoll żewġ ambulanzi kif ukoll jintalab rispons minn membri tal-Protezzjoni Ċivili. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.